F'deċiżjoni li ttieħdet mal-bidu tal-linja nazzjonali ġdida, il-KM Malta Airlines, il-lingwa Maltija se tkun qed tingħata l-ġenb kompletament tant li l-ekwipaġġ tal-kabina mhux se jkun obbligat li jkollu għarfien tal-Malti sabiex jaħdem mal-kumpanija. Din se tkun l-ewwel darba f'50 sena li l-Malti mhux se jintuża fuq l-ajruplani tal-linja nazzjonali ta' pajjiżna. Bl-aħbar qajmet rabbja kbira kif wieħed kien jistenna li la darba l-ajruplani ta' pajjiżna il-lingwa Maltija tkun preżenti awtomatikament. Skont sors li tkellem mal-Gazzetta llum, din id-deċiżjoni tiedet biex ikunu konformi mal-linji oħra tal-ajru low cost. Il-kumpanija ġdida KM Malta Airlines bdiet topera fil-31 ta' Marzu propju l-għada li l-Air Malta tfiet il-magni tagħha darba l dejjem wara 50 sena topera minn Malta lejn diversi destinazzjonijiet Ewropej. Din id-deċiżjoni se tkun qed tagħti spazju biex mhux biss dawk li jafu sew il-Malti mitkellem japplikaw u jaħdmu mal-linja nazzjonali tal-ajru iżda anke persuni li kompletament m'għandhomx ħiel tal-lingwa Maltija. Qabel, l-Air Malta kienet tobbliga lil dawk li japplikaw biex jaħdmu magħha li jkunu jafu l-Malti u l-Ingliż fit-taħdid, fil-kitba u fl-abilità li jaqraw l-avviżi. L-obbligazzjoni issa mhix se tibqa' tot. B'ħafna qed jibżgħu li deċiżjoni bħal din se tkun qed tgħin biex il-Malti jintesaw jinqered kompletament, anke meta tikkunsidra li tmur fejn tmur minkejja li ninsabu fuq il-Gżejjer Maltin mhux l-ewwel darba li jkollok taqleb mill-Malti għall-Ingliż sabiex tkun tista' tikkomunika. Għaliex il-Gvern ġab jaħdmu f'pajjiżna barranin minn kontinenti differenti mingħajr ma obbligahom li jitgħallmu mqar il-Malti bażiku.